Mario Abela li twilet mingħajr nofs lit ix-xellugija ma ħallix id-diżabilità tiegħu twaqqfu milli jibni n-negozju tiegħu. Abela li għandu 53 sena spjega kif l-istamperija tiegħu iħaddem 22 ruħ u għannota kif l-għajnuna tal-gvern f'dan iż-żmien ta' pandemija kienet kruċjali biex il-kumpanija tiegħu li bena tul dawn l-aħħar 26 sena setet tibqa' taħdem. Nagħmel appell lin-nies li għandhom diżabilità biex ma jħallux id-diżabilità iżommhom lura u l-ħolm tagħhom iwettquh f'realtà. Fi żjara li għamlet fl-intrapriża fil-Qrendi, il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli spjegat kif fil-ġimgħa ta' jum il-ħaddiem tkompli toħroġ l-importanza li permezz ta' 415 miljun euro b'investiment f'Covid Weight Supplement ġew salvati mal-100,000 impjieg. Hija qalet li dan il-Gvern irid ikompli jwieżen lil ħaddiema kollha anke dawk li għandhom xi forma ta' diżabilità. Insaħħu l-ħaddiem mhux biss mill-aspett ekonomiku li aħna rajna li nkomplu nwiżnu lil ħaddiema u lil min iħaddem, imma wkoll li naraw li jkollna aktar stejjer ta' suċċess bħal dik ta' Mario, illi meta l-każ tiegħu twieled persuna b'diżabilità ħares lejn l-abilità tiegħu li llum il-ġurnata għandu l-kumpanija tiegħu 22 ruħ li jaħdmu miegħu u hija storja ta' suċċess ta' aspirazzjoni għal kull żagħżugħ u żagħżugħa b'diżabilità.